L-avukati ta' Fredrik Azzopardi qed jitolbu għar-rekuża tal-maġistrati lejn Merċieqa u qed jargumentaw li l-każ huwa magħluq għax multa marbuta miegħu kienet diġà tħallset. Huma qed jgħidu wkoll li l-każ hu preskritt għax għaddew aktar minn 3 xhur minn meta seħħ. It-tlieta filgħodu l-eks kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta tressa il-qorti akkużat li fl-2019 ordna li jitkomplew xogħlijiet f'wiet irda fil-limiti ta' Ħażebbuġ minkejja li l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi iddikjarat li x-xogħol kien qed jikser liġijiet għal ħarsien tal-ambjent u waqfet lill-kuntratur milli jkompli għaddej. Azzopardi wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi. F'Awla 22 quddiem il-Maġistrati lejn Merċieqa, l-avukati ta' Azzopardi argumentaw li l-każ kontra l-eks kap eżekuttiv kien bla bażi għaliex multa amministrattiva marbuta miegħu kienet ħalset u li kien preskritt, jiġifieri li minn meta seħħ il-każ sal-lum kien għadda żmien mogħti mill-liġi biex tittieħed azzjoni legali. Id-difiża talbet ukoll il-maġistrat tirrekuża ruħha għaliex kienet l-istess waħda li semat il-każ kontra l-kuntrattur li jagħmel ix-xogħol f'wiet irda. Il-maġistrat waqfet ismieħ wara t-talbiet tad-difiża u l-kawża ġiet differita għas-27 ta' Settembru. Kif ħareġ mill-qorti, Fredrik Azzopardi qal il-medja li ma kienx se jkun qed jikkummenta jew iwieġeb mistoqsijiet għal-issa. Jien se nkun qiegħed nagħti il-kummenti tiegħi u nippronunzja ruħi hekk kif ikun hemm deċiżjoni tal-kawża. Illum ġiet differita għal Settembru, għal daqstant serħu moħħkom li min-naħa tiegħi il-pożizzjonijiet kollha u l-mistoqsijiet kollha tagħkom se nkun qed nirrispondihom hekk kif ikun hemm deċiżjoni tal-qorti. Ma naħsibx li hu prudenti u anke l-parir li jiena tajtu għadan, ma naħsibx li jkun prudenti li illum given li l-kawża għadha subġudice jien b'xi mod nagħti kumment. Anthony Camilleri, l-kuntrattur imqabbad minn Infrastructure Malta biex jagħmel ix-xogħlijiet, kien instab ħati li kiser l-ordni tal-Awtorità tal-Ambjent waqt ismieħ tal-każ kontrih u xehed li kien propju Fredrik Azzopardi li ordnalu jinjora dak li kienet qalet Lera u jkompli bix-xogħol. Lera waqfet ix-xogħol li kien qed isir f'wiet irda f'Ħażebbuġ għax kien qed isir sfreġġju fuq pjanti u siġar protetti bil-liġi meta nqalgħu minn posthom u meta ż-żona hi magħrufa bħala waħda sensittiva u ta' valur ekoloġiku. Dak iż-żmien Infrastructure Malta kienet qed tagħmel xogħol fuq triq li twassal għal residenza privata.